12 ġurnata biss wara li s-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Chris Said iddikjara li mhux qed jeskludi li jitkeċċew xi ħaddiema mill-Partit Nazzjonalista, din id-dikjarazzjoni saret realtà. Dan hekk kif fl-aħħar jiem ħarġet l-aħbar li tkeċċew 8 ħaddiema mill-Istamperija Indipendenza. It-tkeċċija ta' dawn il-ħaddiema xejn ma niżlet tajjeb ma' esponenti u kontributuri tal-Partit Nazzjonalista. Il-ġurnal L-Orizzont il-ġimgħa rrapporta kif fuq paġna ta' Facebook li hija miftuħa biss għal persuni u attivisti nazzjonalisti urew ir-rabja tagħhom għal mod ta' kif ġew trattati. Dawn il-ħaddiema huma eroj, ħadmu fl-istamperija fl-ar żminijiet, issugraw ħajjithom fi żmien il-bombi u terrur, issa li waslu għal pensjoni se jitfgħu mill-barra. Imisshom jistħu wara 40 sena servizz, min kien kaġun tal-isparpaljar baqa' jpappija u l-ħaddiem iż-żgħir taw daqqa ta' siq u barra. Dan mhux l-istess Partit Nazzjonalista li ttestarajt fih jiena 35 sena ilu. Dan huwa il-mod ta' kif il-ġurnalista Liljana Rizjot li hija wkoll awtriċi ta' diversi kotba u li ħadmet għal diversi snin mal-mezzi tax-xandir tal-Partit Nazzjonalista esprimiet ir-rabja tagħha dwar dan. Fit-22 ta' Lulju li għadda f'intervista ma' The Sunday Times is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Chris Said kien qal illi x-xogħol ta' stampar tal-gazzetti tal-Partit Nazzjonalista In-Nazzjon u Il-Mument mhux se jibqa' jsir mill-istamperija tal-partit, iżda jiġu outsourced. Anka l-biċċa l-kbira tal-programmi fuq Net Television se jingħataw lill-kumpaniji ta' produzzjonijiet. Dan ifisser li dawk l-impjegati tal-Partit Nazzjonalista li jaħdmu fil-qasam tal-istampar u komunikazzjoni huma l-iktar li qed jintlaqtu mid-deċiżjonijiet li qed tieħu l-amministrazzjoni tal-Partit Nazzjonalista. Waqt li qegħdin jistennew bil-ħniena li s-sitwazzjoni titjib xi ftit mal-bidla fit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista, l-impjegati għadhom urtati b'ċertu ħatriet ġodda li saru fil-ġimgħat li għaddew fih dan l-istrutturi tal-Partit Nazzjonalista. Fosthom tal-eks deputat nazzjonalista Karl Guder li jingħata l-kariga ta' Senior Head Sales and Marketing. Intant One News huwa informat li waqt li hemm xi impjegati tal-Partit Nazzjonalista li bdew jitħallsu hemm oħrajn illi ma rċevewx il-paga ta' Lulju. Ħafna mill-ħaddiema qegħdin jippuntaw subajhom lejn l-eks kontrollur finanzjarju tal-Partit Nazzjonalista Antoine Borg li rriżenja mill-kariga fl-eqel tal-kriżi finanzjarja tal-Partit Nazzjonalista. 3 ilu Antoine Borg ġie elett bħala deputat f'isem il-Partit Nazzjonalista fuq is-7 Distrett minflok l-eks Prim Ministru u l-eks Kap Nazzjonalista Lawrence Gonzi.